down. And oh, my soul so weary. When troubles come and my heart burden be, you raise me up so I can stand on mountains. Nilqgħukom mal-programm ieħor, eżis telespettaturi ta' ħabejtek. Grazzi li qegħdin magħna f'dan il-programm. Bħas-soltu nħeġġiġkom biex intom poġġu bil-qiegħda fil-kumdita tagħkom. Ħalli nsegwu l-istorja tal-lum li l-mulej tagħna din l-opportunità tal-grazzja li nisimgħu fejn verament tara l-Ġesu Kristu ħaj. Madwarna meta nħarsu madwarna, bniedem meta jirrifletti tara kemm il-bniedem għandu bżonn il-Ġesu. Fil-ħajja tagħna id-dinja ta' madwarna. Da kollu li daraw, jaqaw, jidġarraf, familji jidġarfu, tfal jidġarfu, zazah jidġarfu. Id-dinja b'mod ġenerali hija miġuha. Però għal baqgħet tagħna. Sakemm id-dinja tkun għadha wieqfa, sakemm qed għandna l-sidna Ġesu Kristu li ovvjament jibqa' għal dejjem ħaj, dejjem qed baqgħet tagħna. Jekk inti qed tara dal-programm illum, inħeġġek biex inti tkompli tara dal-programm, għax flima situazzjoni inti tinsab, jekk inti tajt qalbek, hemm tama għalik. Hemm tama li ħajtek iva tista' tinbidel. Li ħajtek tista' tkun imġedda, titwilet minn ġdid kif jgħidilna l-mulej letteralment. U tara kif meta Ġesu Kristu jimmiġi fil-ħajja tiegħek, irrelevanti mill-liema tip ta' background tkun ġejt, Ġesu Kristu jagħmlek kreazzjoni ġdida. Jibliq bl-imħabba tiegħu bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u ħajtek totalment tiġi trasformata. Mhux b'terapija jew b'xi tip ta' sistema tal-bniede jew b'reliġjon magħmula mill-bniede. Imma meta l-bniedem ikollu nkontru ħaj, esperjenza ħajja ma' Kristu, Ġesu li ben tagħna l-ħaj, il-kreatur u l-feddej tiegħu, il-bniedem tassew jinbidel. U llum hekk għandna fil-programm tagħna. Għandna persuna li u probably il-program il-background tagħha mhux ta' bħal ħafna bħalna li konna mqarbin fil-passat. Jiena kont daqsxejn mqareb fil-passat, ħafna minnkom kontu mqarbin fil-passat. Sewwa ntqajtu ma' Kristu, forsi hemm minnkom għadkom mqarbin sal-lum, imma l-mulej iħobbok xorta waħda u joffrilek futur isbaħ mimli glorja wena. Però din il-mara li għaluha ntaqa' magħha, il-passat tagħha huwa differenti. Però kif naraw kif xorta l-mulej meta jiġi bid-dawl glorious tiegħu jiddi fuq id-dlam ta' qalbna u jorina fejn aħna wkoll fl-iżbal. Nilqgħu magħna llum il-Donatella Agius fuq dan il-programm ta' ħabbejtek. Donatella, welcome. Welcome. Kif inti ġbin? Grazzi mulej nisab tajba. Amen. L-ewwel darba fuq it-television ta' ħabbejtek. Naf li għanet li riderċi programm ieħor darba oħra ma' oħtok, però illum l-ewwel darba li l-spotlight qiegħda fuqek. Sewwa l-spotlight qiegħda fuqek. Ir-raġel tiegħek inselmulu minn hawnhekk, il-Noel u lill-familja tiegħek, lill-wliedek. Donatella, inti għandek ovvjament testimonjanza naf li rajt il-qawwa tagħha fejqan. Però fl-istess ħin il-background tiegħek mhux bħal ta' ħafna min-nies, bħal meta ngħid telespettaturi. Fejn ħafna jgħidu jiena jien kont fid-droga, jiena kont fil-sessualità perverża, jew jien kont nisra, jew jiena kont jien naf ħafna. Inti ma kontx hekk. Inti kont imrobbiena f'bozza naħseb jien. Jiena minn dejjem jisni minn xkun iti kont infittex ħafna l-mulej, minn xkun iti anki niftakarni milux ommi sabit li dajeri u kont nikteb ittri li kien l-arustier u mir-raġel. U dejjem kont nispiċċhom, grazzi Ġesu, xorta, l-avolja ma kontx naf il-mulej. Ma kontx tafu forsi kif tafu l-mulej. Ma kontx nafu kif kont f'background, xorta mmur nisma' l-qudiesa, xorta kont. Kellek xi ftit tal-im, xi ftit jew l-ewlen. Iva, hekk. Però kont inħoss f'qalbi li dejjem hemm xi ħaġa iżjed li rrid. Kien hemm kemm jien u kemm ir-raġel, isna kien jgħidli. Inħoss vojt, xorta nħoss vojt, jiswa hemm xi ħaġa nibqgħu l-istess. Ġifieri inti għavolja kont mhur qudies. Alla volja, kemm kont mhur knisi, kemm kont mhur? Aħna konna mmorru darba
darbalħat bħala familja, pero jina kont inħob per eżempju ma salit fall l-iskola u naddi namel vista jew per eżempju dak it-tip. U darba minnhom niftakar kont da waħdi għax minna żmien ir-raġel isu beda jiddejja, għalli sirt niddejja isni dik il-ħaġa ġej u sejjer u met nieħu xejn isma' dejjem l-istess. U darba minnhom niftakar kont da waħdi, kont qed nifrex is-sodda. U bdejt nisma id-deċidejt. Kont qed nisma id-deċidejt fuq ir-radio, ma nafx li ma stazzjon kien. U waqaft, niftakar kelli salib fuq is-sodda, nżilt għar-kubtejja u dak il-ħin mest nil-mulej ra l-ġuħ li kelli f'qalbi, għax jiena ma kontx nafu bil-mod li nafu llum. Ġast kienet bħal kulħadd, jisna ġdrajna hekk. Nżilt għar-kubtejja u kull ma tlabtu. Mulej, ikmandani dak li trid irrid naqdik bil-ferħ kollu ta' qalbi, daqshekk biss. Wow, wow. Kemm ilu dan? Ilu 3 snin u nofs 4 snin issa. Ostra. U niftakar wara dik it-talba kienet qabditni kelli kont għaddejja minn stress dak iż-żmien, kienet qabditni u ġieħ taras kbira. Ostra. Kont naħdem ma' wieħed Kristjan Fassallo, nsellimlu minn hawnhekk. U kien jaf kemm qed toġani rasi u niftakar kien tani l-ktieb il-weda ta' Ġesu Kristu u dak tib ġew sejra bih ġew l-basket u qatt ma naqrah. U rani ras toġani niftakar kont tajdaqqa ġew rasi, kont fuq ix-xogħol naħdem. Kont tajdaqqa ġew rasi? Kont tajdaqqa ġew rasi, blu ġieħ ta' ras li kelli kont immur l-isptar u ma jafu x'għandi, għamilt is-CT scan, għamluli ħafna testijiet u ma kinux jistgħu jsibu x'għandi, dejjem jgħiduli m'għandek xejn, m'għandek xejn. U kien kollu ġej mill-istress. U għalli jien għollejt rasi u qed lumu lej, qedlu x'nagħmel, x'intik biex teħlisni minn dul ġieħ ta' ras. U għalli x'lesta ttieħ verament ilmu lej u jaħilsek. Hekk għallek Kristjan dakina. Iva, hekk għalli Kristjan. U għetlu kollox, għalli ma l-kollox tijek xinu. Wow. Għalli l-estali tiġu k'nilu jkellem niftit fuq il-mulej. Fuq il-mulej. Jisni kont inħob nisema u ma kont jisni taf kif tkun ġej mid-dinja ma tkunx taf xlaqtek jisek. U għetlu natiħ kollox, għalli tixtieq tiġi darba River of Love, għalli nhar ta' sibt. U jina dak il-ħin għetlu imel, għetlu r-raġel tiegħu bħafna l-festi. Għetlu kif għan semmilu xaħġek, għetlu ma naħsibx li jieġi. U deċidejna li mmur id-dar u nejt ir-raġel u dak flok ma qalli le qalli mmorru ma l-ewwel li dak kien it-tieni miraklu għalija. Praise God. U meta ġejna niftakar l-ewwel darba, ħassejtni kif tħalt, kien għadu ħadd ma kellimni, isu xi ħaġa waqa' fuqi, ħassejt li rrid nibki ħafna. Fl-istess ħin bdiet taqa' ċertu paċi fuqi, l-istess ir-raġel għax imbagħad beda jgħidli. Wara ftit ta' żmien niftakar fil-ħon tiegħi verament der lil mulej. Derlek il-mulej. Derl il-mulej, iva. U diġu ta' spiss, il-mulej jidher il-nies. Jiena kont l-ġi ħtaras li kelli. U anka fil-Bibbja titkellem il-mulej jkellem il-poplu tiegħu fil-ħolm. U fil-ħolm, iva verament. Fatti Giuseppi, om Marija, għamin, skużawni xedden jitjena, Giuseppi, om si, il-raġel ta' om si, Ġesu Kristu, ovvjament, Ġesu Marra il-Marija, bil-ħolm, il-mulej ħolmu bl-anġlu li għandu jitlaq minn fejnu biex jipproteġġi l-Marija u l-bina. Ġifiri, dik waħda mill-ħolma li ħafna mill-Maltin jafu bija. Pija, per eżempju, għandek il-Daniel, il-ħolma, għandek il-Giuseppi, il-ħolm, ġifiri, hemm ħafna. Anka, ma fit tesmen ġdid ukoll. Anka l-Pawlu, meta pereżempju ġej Pawlu, meta kien ġej lej Malta, anka l-ħolma. Għallu li pereżempju li l-anġu tal-mulej, għallu li dajsa ħadd iġġarraf imma ħadd minnkom moħħa ħajel. U ġifieri il-mulej jinqeda ħafna bil-ħolm, ġifieri kultant ħanna utilizza dan il-spunt. Għax intom xi kultant il-mulej tgħid imma l-mulej li qatt ma jkellimni, jista' jkun li qed ikellimek u laqgħas qed tinduna li huwa l-mulej. Għax inti tgħid uledak minn moħħi ġej u dewwel għedek xi ħaġa xejn minn dik diġà tħolm. Il-ħolm huwa mezz ta' komunikazzjoni mill-mulej. Issa, mhux kull ħolma ġejja mill-mulej. Għax jista' jkollok ħolm li ġej minn dak li inti tkun innaf iffidjajt lil moħħok, whatever.
U jista' jkun ukollha x'bħal ma nħobrejt jiena xi kultant jien naf kilċibit sew qodek lek fuq l-istonku. Imma hemm ħafna ħon li l-mulej jista' jkun qed iwassallek messaġġi, jista' jkunu ħolm ta' twissija biex jipproteġek minn xi disgrazzja. Ħolm ta' direzzjoni, jista' jkun inti qed titlob il-mulej direzzjoni u l-mulej jgħidik ħolma, jibda jorik fil-ħolm. Jista' jgħidik ħolm ukoll affarijiet fuq x'għandek tikkoreġġi fil-ħajja tiegħek. Hemm ħafna tipi ta' ħolm xi darba jekk allarit nagħmel forsi programm fuq dan. Ma mhux bi qed ikollna bżonn mill-inqas ikollna bżonn xi erba'. Imma qed nutilizza din għax pereżempju anke fid-dinja miljuni ta' nies ta' Musulmani speċjalment. Dawk li ħafna minnhom ma jkollhomx opportunità jisimgħu bil-Vanġelu, ħafna minnhom huma werwra jekk jisimgħu bil-Vanġelu. Allura Ġesu Kristu li m'għandux limiti jidrilhom fil-ħolm. U jikkonvertu għax jaraw il-Ġesu Kristu jgħidu u jkellimhom fil-ħolm. Ġifieri daw ġifieri żgur ma jkun naxraw xi film jew impressjonawhom, impressjonawhom xi ħadd, ġifieri l-mulej iva jinqeda fil-ħolm, li ili wkoll kien darba l-mulej delli fil-ħolm, imma ġieli rajt il-mulej fil-ħolm ma nsimux darba, imma l-lumiġnata naċċetta hija bħalti mill-komunikazzjoni ta' kif alla jikkomunika mal-poplu tiegħu imma lilek ukoll inti qed tgħid li din il-ħolm ma kienet b'xi mod turning point fil-ħajja tiegħek. Kienet il-fejqan tiegħi. X'kienet il-fatt? Darba minnhom kont wara x-xogħol jiena kont nispiċċa x'issija, mort id-dar u dakinhar verament bdittu ġani rasi jiena 24 hour ma kien iċċeta tieqaf li għamilt 6 xhur. Mamma mia. Iva, għamilt 6 xhur, ma nsawx insibu. U tfal qed tilhom jiena inħobb nieħu tazza tiegħek qabel kif nidħol id-dar u dakinhar qed tilhom ħammu norqod għax vera qittu ġani rasi tqajmunix. Jesus. U intfajt fuq is-sodda u waqt li rqat tiegħi ġi xi ħadd fuq is-sodda għadni qed nara ċara llum u ma ninsiha qatt u hija xi ħaġa testimonjanza tiegħi li ħadd ma jista' jgħodili. Ġi xi ħadd ftar fis-sodda u beda jorokli hawn wara, eżatt, bis-serjetà wara u moħħi jorokli hawn. Li jien bdejt nkellmu fil-ħolma bdejt ngħidlu. Kompli għax għandi bżonn u qasqat ħadd moruk li rasi dan it-tip kemm għandi bżonn bħalissa. Ma tiġinix boħki kien ora tlok hawnhekk. U kemm dom triqda ma telaqx baqa' jorok li hawn wara u vera kelli bżonn għax lu ġeħli kelli u f'daqqa minnhom iċempel it-telefon u qomt isnejn maħsuda u isuspiċċa kollu għax li qed qum. U kienet il-kunjata dakinhar ħadu għall-isptar u ċemplu li ħadu l-kunjata tiegħi l-isptar u għal-moment jisni taf kif tkun għadek tqum maħsuda, tirċifi dak il- msomma u wara ftit indunajt li rasi għaddiet li mhix qed tuġani. Bdejt ngħid madu fejn aħlhom dik il-ħolma dak x'kien u mal-ewwel ħassejt li kien il-mulej. Għax il-mod kif bdejt ġejt tiegħi, bdejt ninduna il-mod kif orokni, il-mod kif ħassejtni jiena u li dik li ġeħta ras kollha telqet f'salt. Indunajt li mill-mulej. U barra minn hekk ma kinitx l-ewwel waħda li jiena l-ħelsien tajuli verament Ġesu Kristu li huwa verament ħaj. Amen. Għax kelli ftit wara kelli ħolma oħra u ġie u għalli bifri. Il-mulej. Il-mulej. Kif rajtu il-mulej dakinhar? Rajtu jew smajtu? Jiena kemm smajtu, dakinhar rajt isa s-sema qed tiċċarrat. Letteralment isa qed tissema qed tiċċarrat. U waqt il-ħolma nara wiċċ kollu dija, wiċċ kollu dija, u kull ma qallib Noa bifri. Wow. U għadni sallu ma dew 3 snin u nof, sun saqsieħ il-mulej Noa xrid tgħid li biha. Għadni sallu. Imma l-bifri kull darba li nismagħha meta tkun kelma mill-mulej tinżillek tant f'qalbek għax l-Ispirtu t'Alla jammar fina u l-Ispirtu t'Alla jkellemna u minn verament għandu għaġġu ġuha l-mulej u minn verament qed tifittex il-mulej b'qalbu kollha. Żgur li l-mulej se jorik fej jkun qed ikellmek. Għamilt żmien pastor jiena kont tinsaqsi l-mulej, kont ngħidu imma mulej kif jisimgħu leħnek, imma kif jarfu mulej il-vuċi tiegħek. U l-mulej jorini minn affarijiet żgħar kif nara fil-vuċi tiegħu. Meta jiena ninduna pereżempju nkun qed nagħmel li x'kien sempliċiment ħaġa, forsi affarijiet tad-dar u jgħidli inħoss isu xi ħadd jgħidli aħjar ma tagħmilix dik.
una mela xorta xisni ma nibdix nati kas li nerti għaj il-vuċi li ġeja minn ġewwa. U għaraftit nejta Ramarelli jisni di aħjar ma miltix, per eżempju. Ma żmien bdejt ninduna li il-vuċi tal-mulej edem, aħna rridu nkunu sensittivi ħafna lija. Plasek dil-ħagġa nitni ħafna fiż-żwieġ tiegħi wkoll. Jien inni 20 sena miż-żewġa grazzi mulej għandi żewġ titfal. Amen. Nitni ħafna biex nkunu obbedjenti lej żewġi biex nobdi xiejt il-mulej, biex aħna nkunu sottomessi għaż-żwieġ tagħna. U ovvjament qed nitkellmu għal żwieġ għal inti għandek żewġek fil-mulej. Iva, grazzi mulej. Ġifieri żewġek li bħalma tgħid l-iskrittura. Da mhux qed jgħidlek ġifieri sottometti għal żewġek li qed jabbuża bik. Sewwa ma' żewġek li huwa fil-mulej. Eżatt. Żewġek li ovvjament perfett mhuwux għax ħatmu, imma li jħobb il-mulej. U dejjem jixtieq jikber fil-mulej. U li l-mulej għamel bidla kbira fih ukoll. Il-mulej għamel bidla kbira fih għax ir-raġel tiegħi kien iffissat fuq il-festi, kien jaqta' li nifsi. Kull ġimgħa festa għax fis-sajf aħna l-Malti. Idur bil-qubbaj tiegħu. Le, kien iħobb jarma, kien iħobb l-armar, kien ġerb nadar, kien iħobb benġi. Imma jiena b'żewġ titfal kien ikolli nsegwih kull fejn imur, kull ġimgħa dik għalija kienet. Kun battaljax, konna niġildu ħafna u kol fuq, għax jina minn dejjem kont inħoss li hija xi ħaġa li isna qegħdin niġru wara r-rieħ kont inħossha. F'ħajti ma kienx tagħmel sens, kienet struggle. Għalija kienet struggle b'żewġ titfal żgħar. Eżatt. U kif sirna Kristjani nirringrazzja verament minn qalbi l-mulej li r-raġel tiegħi qata' ħessrem. U mhux għax jinetlu jew jinġeltu imma beda jħossa f'qalbu pastor li għandu jneħħi ċertu affarijiet. Thank God. Għandu jneħħi ċertu affarijiet. Iva verament il-mulej għamel miraklu ħaj miegħi rajt ħafna ħafna barkiet f'ħajti. Anki fejqan fuq binti, nirringrazzja ħafna il-mulej. X'għamel fuq bintek, sister, tista' tgħidilna? Iva mela, jiena kelli l-binti dibati b'eżema. U kienet ilha eżema. Eżema x'inhi għal dak li ma jagħmel? Eżema hija marda speċi ta' kundizzjoni fil-ġilda li ċertu xhur fis-sena tibda titfarrak lek isha l-ġilda, tixxotta u titfarrak lek il-ġilda. U darba minnhom iddeċidejt li jinsifer u mmur nisma' Palermo. Palermo eħe, kien se jkun hemm. Grupp ta' kletin ruh. Eżatt. Kien hemm Maldonado, Guillermo Maldonado. U deċidejna li s-safra tagħna tkun b'mod differenti din id-darba, tkun spirituali. Amen. Ħadtit fall miegħi u malli bdejt nagħmel il-bagalja tagħna kien din l-eżema bdiet tfur. Bdiet tfur. U jiena dakinhar ħassejt waqt li qed nagħmel il-bagalja xi ħadd qal li ħudilha r-ritratti. Wow. Hudila r-ritratti u jien bdejt ngħid x'innis ma' hudila r-ritratti l-eżema, jekk ngħid it-tifla hudila r-ritratti, tgħid li m'hemmx inti tagħmel. U bqajt nisma' din ix-xi ħaġa ġew fija dik it-tifla hudila r-ritratti mort għand il-professura u Malta qabel sifirna u di t-tifla bdiet tigrava. Bl-affarijiet li bdejt intija flok ma bdiet mur quddiem bħassolt u bdiet tigrava. Bil-mediċina ġifieri? Iva. Ġi l-mediċina menet. U żjut le. Normalment żjut u affarijiet fuq il-ġilda kont napplikala, qatt ma ħadet mediċina bħala pinnoli wek, għax hija kundizzjoni tal-ġilda. U sifirna u jien emment qabel ma tlaqna li t-tifla ħajkollha l-fejqan. Amen. Ġifieri miraklu biex tfiq. U jiena waqt li kont ġo dawk in-nies kollha dik il-ġimgħa konferenza sirma 5,000 ruħ. Dberikna ħafna, dberikna ħafna, l-mulej jagħmel ħafna mirakli mhux miebis ma' ħafna. Amen. Darba minnhom xi jumej qabel ma ġejna din it-tifla tant farit li bl-eżema li bdiet tikbi. Bdiet tibki u taqbess li waqt li bdejt naħsel hemmhekk Palermo bdiet tilqa' l-ilma. L-ilma bdiet tilqa' u ma stax jiġi fuq il-ġilda. Iddeċidejna li noħduha l-isptar hemmhekk, tlaqna mill-konferenza. Minn erba' sigħat mixi, minn hawn insellem il-ħuna wieħed minnhom ġie magħna, Stefan Gejtano Zara, nirringrazzjah minn hawn talli dakinhar kien ta' support kbir. U kif nidħlu naraw Dio ekwa mal-bib. Wow.
والراجل قال لي طف شم البيب في الكلينيك قال لي لي او جسو ايه تاو الله يتاو ودخلنا وكل ما كنا منيرس وكل ما تاتا انجكشن قلت ما استعمل لا شيء قلت لي جاست كان من طفيل الهروق مرسي وجينا لورا الكونفرنسا ووقت اللي دوك الناس كلها كانوا قاعدين يفهروا للمولاي انا ما مرتش اللي كان ده بالتفلا جايت الكونفرنسا شين ايتنمن للفيقان المولاي وقت الكونفرنسا ينو نارا دوك الناس كلها يفهروا المولاي و يقولوا يديهم ويكانتا وداك الاسبيرتو تفيقان اللي كنام ومتى تبدا ترى الميراكلي ينهار ستيل فوق والمولاي بدمغ كبير فاينية يا بنتي ترى بدك الكونديسيوني قتلو مولاي قتلو هو امبوسيبلي عليك اللي عودوا الناس كلها يطلبوا ويفخروا للاسمك وللبنت ما تمسيش بالفيقان قتلو ما يستاش يكون دم ما نمنوش آمين قتلو مولاي هو امبوسيبلي عليك آمين وفي الفات كنام بريديكاتور منهم اللي راني نبكي خافناش بديت نعيط نطلب المولاي نعيط داك اللي هين وجي ساقسيني شاندي ما نفشكوش فرسي نستان سميه مناو أس انسون كونتري في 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 انكون انسون كونتري وقال لي مور جيب التفلة قال لي هاللي نطلبو مخا وينا جبت التفلة وبدأ يطلب وقال لي دين التفلة في زمن 24 سيا بالقوة المولاي ستكون مفيقة ينمنت غلوريا شي السيئة طب عشان ما كنا ندومو الكونفرنسة شا سجدسة ونفس العشرة مبات مورنا اللوكان جينا تقول لك جينا تقول الكونفرنسة ازات مبات مورنا اللوكان دا ودي الطفلة لترالمنت ما استايتش نخسلا ما استايتش نخسلا بلو جهلي كلا في الناتورال تبكي اش ينن هوس في الجسم اما في الاسبيرتو كنت تنمن للفيقان خاطر شافيه الطفلة وي ما كانش ترقط في الكاميرا معنا عشو ما الكمامر كنو نرقضو 2-2 وفي الودو ما السبطة في الودو نسمع البيبتا الكاميرا تيج كان بدا يهبط وتعيط لي مامي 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 قالت لي مامي يمشي يرى اللوزر قالت لي عند الجلدة كلها فوق اللوزر ودي التفلة لترالمنت ميراكلو نشتقى ايداو عش التستيمونيانسة تهرج من فم ايا غلوريا قوية هفناش الملاية التستيمونيانسة مش بش نزموهم امين اما بش نشارياهم ونات وكوراتش الدوك لينا شي داربا وكل كنت بخالهم كنت نيت كيف يستايكون ايفا يستايكون عش جيسو كريستو وهاي امين المارت خادو كله فوق الصليب امين برمستا دمتيا وحنا احنا صالفاتي امين ومناو نهو الابورتونيتا قال داوك اللي قدني فتشو بخال ما فتشتينا المولاي قال داوك اللي عندهم لاتشو الجوخ تا المولاي نطلبكم حلي كلكم التستيمونيان تاعكم ارس وفيتشين المولاي عطو خيطكم عملتو شاملتو وندمو من داك اللي عملتو نساو الباسات اش جسو دايمام لس يلقى بداخ مفتوحة للكل هات امان ما تقفش ترينغراتسياه المولاي تا داك اللي عمل امان التستيمونيانسة تاع الطفلة تيجي كانت فيقان لي قادو صلوم باستر ورا سنتي لي دي كانت كيف طوليون كوازي يهرج إلى للما داس كم كانت كراكياتا أو نيك تيج كيف كان أحمر إيسك شخط شخط إلى المسخون فوقا كلا يديا وأو نيك سبيشالمنت قات ما كنت إلى لقابل وداك النهار لا دور فيلا اي فار فيلا وينا داك الهيم عشان مارت ما يجي قات من القهوه لك ادني دوك المارت ما يجي قات من انت من المولاي المارت يجي دريت ويندريت دايم من الدمونيو دايم من الدمونيو اجي دا مش بالفرصة عشان تكون عملت شي حاجه حزينه على كم ايفا ام كازيت فين انت تكون ستايد فتحت البيبالادو ولادو جبت صحتها فوقك ومرات ايفا يستا يكونوا كو إما أم يسا يكون مش عشان تكون مفتحت البيب إما شلا عدو أتكاك ويكي سيبك دايفة سبيرتوالمنت يعمل فستة بيك ويكي انت ما تكونش منتش كان انت ما تكونش تفي الكلمة تلا ما عندكش بات مالا برمسة كريستو جسو وانت ما عندكش الفيد صودا استابليتا فوق الكلمة تلويدة تلا اللي عدو يعرب لك إما متى انت عندك نية انت هتبدأ تتعلم الكلمة الفيدي الفيد اللي هي بازاتا فوق الوادة تسينا جزا كريستو ولا ما يكدبش بخال ما تهدنا لسكتورا أمين allora انت إسا دستا تكون بكونفيدنسا لداك تتطلب تقلو
Però ci kull tant la du ovvjament ukoll jittestja lek il-fidi tiegħek, ħalli ta' kemm inti li tgħid li temmen, ħa nara kemm verament temmen. Jiġifieri ħa temmen għal 24 sija, jew ħa temmen u tibqa' temmen anke meta l-affarijiet isiru għar qabel ma jsiru aħjar. U jekk ġara lilek, bintek fil-mument li inti ħaġġib il-bintek, ħaġġi kollha familja, għal konferenza li kien jisimha Uomo Soprannaturali, sewwax aħna naqdu aħna parti minn saltna soprannaturali, għandna Alla, għandna Kristu Ġesu soprannaturali, għandna Spiritu Santu soprannaturali, għandna l-kelma ta' Alla soprannaturali, u aħna nies soprannaturali għax aħna mwilda minn ġdid. Allura inti mbagħad meta tibda titgħallem dawn l-affarijiet u tibda tifhem il-kunċett tas-saltna ta' Alla, saltna li fejn hemm Kristu isaltan jiġifieri. U fejn hemm il-Vanġelu tas-saltna mxandar, is-saltna tiegħu tiġi u tofrod kull saltna tad-dinja oħra. U l-Mart huwa mis-saltna tad-dinja u mis-saltna tad-dlamijiet. U meta inti kellek din l-opportunità, grazzi Ġesù, il-Bibbja tgħidlek min huwa dak li jegħleb id-dinja fl-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 4. Minu dak li jgħalab id-dinja? Huwa dak li jemmen li Kristu Ġesu huwa l-Ibn Talla. U din li tgħalab id-dinja, il-fidi tagħna. Mela x'hemm fid-dinja, jekk il-Mart huwa fid-dinja, inti tista' telbu bil-qawwa tal-fidi tiegħek fi Kristu Ġesu u tkun taf x'għamel Ġesu Kristu għalik fuq is-salib. Ħafna min-nies ma jafux x'għamel Ġesu Kristu għalina fuq is-salib. Ma jafux, ħafna min-nies ma jafux. Jafu li mitalina u ma xiet fis-sell li minnalina. Xif, ħafra minn nisa għasja fuċi tfessel li metalina. Ok, metalina malfej metalina. Kemm il-darba sa' sejta l-ux matanizni. Inta għafa li ġesu ġi, mux biex il-metalina, ma ġidi, il-metalik flima sens, għalix, ġini raġuni il-metalik. Ma nafx ta' mħabba d-nub forsi, jom kella biex ġesu metalik biex inti salva ma tmux l-infern. U tibda t-esperienza s-salvazzjoni minnaw, billi fejqek, jahilsek minn kull ħakma tal-għadu b'saħta, u inti tibta t-esperienza minnaw il-ħajja ta' dejjem, dik li hemm fis-sema, hekk isir ukoll fuq din l-art fil-ħajja tiegħek. Dak huwa l-Vanġelu tas-saltna. In a nutshell. Imma meta inti bdejt t-esperienza dawn l-affarijiet, sister, rajt il-qawwa tagħha, u llum inti grazzi Ġesu xhieda ħajja u bintek xhieda ħajja. Meta inti, meta fiqgħet, kif fiqgħet imbagħad, kif ġara? Meta l-mami, mhux il-mami, it-tifla tiegħek ġiet ħabbat lek fuq il-bieq. Ġiet ħabbat li eħe, ġiet ħabbat li qalt li mami, qalt li ara f'daqqa waħda dik il-ħmura, dak li l-ma il-qsim li kellha ġol ġilda. Letteralment kollox ġie magħluq. Gloria. Kollox ġie magħluq. Finqas minn 24 sija. Finqas minn 24 sija, għax dana qegħdin ngħidu xi sija ta' filgħodu jiena kontet naħsel it-tifla. Fis-seba' ta' filgħodu ġiet dik taqbeż u tola. U ferħana li verament jiena. Kif ġej profetizzat? Eżatt. Meta talbu fuqha kif iddikjaraw il-kelma tal-fidi u ġej profetizzat fuq binti. U dak il-ħin jiena bkejt għax meta jiena bdejt nisma' ritratti, anke jiena sejra l-isptar bit-tifla f'dik il-mixja fix-xemx bdejt nisma' ritratti. Estra. Dik il-vuċi tal-limt nismagħha permezz ta' affarijiet li bdew ġejjin, sorry, kontra tiegħi. Għax ma ħadx ritratti fil-verità, x'rajta redikola, kultant il-mulej kellek. Biex tgħallimna il-Miraculous jidher redikola. Eżatt, fej in-nies jarawk inti redikola, hemmhekk il-mulej jkun qed jaħdem. Hemmhekk il-mulej jkun qed jaħdem u l-fidi tidher redikola. U jkun qiegħed jaħdem pastor biex tiddi l-glorja tiegħu. Amen. Għax jekk inti tagħmel xi ħaġa li toġob il-bniedem fajnej il-bniedem tidher normali, ma jistax jidher is-sopranatural fejn min-normal. Amen. Allura l-mulej indunajt li kien qed jgħidli ħur ritratti biex nagħti xhieda u testimonjanza ħajja ta' kif kienet binti għal kif kienet wara 24 sija. Amen, amen, amen. Fil-fatt verament tlajna hemmhekk nagħtu t-testimonjanza tagħna, però xtaqt ħafna ħafna pastor li kelli x'nuri għax kienet tkun ta' glorja kbira l-mulej dakinhar qudiem dawk in-nies kollha għadu jiddispjaċini sallu li ma kontx kont għadni m'iniex kapaċi nisma' dik il-vuċi sottili. Estra. Tifhem? Smajta ma bdejtix. Smajta u ma bdejtix, eżatt, jisni tibda tgħid imma dim inni, taf kif?
Illum permezz ta' dawn l-affarijiet żgħar tallimt dik il-vuċi sottili mhijiex tiegħi. Jekk il-mulej se jaħdem pastor dejjem hekk ngħid jiena, jekk il-mulej jrid ifejja, ħajuża jdejja għax hu jgħidilna morru għedu jdejkom u fejqu. Amen. Jekk il-mulej jrid ixandar il-kelma tiegħu ħajtkellem. Infhommok. Jekk il-mulej jrid jgħaddilek messaġġ fejn se jgħaddihulek? Amen, f'qalbek. Fej se jkellmek il-mulej? Amen. U llum di kalmitni ħafna fit-tixt ħafna fuq għax jiena rrid ħafna nisma' l-mulej għax min jgħid fil jimxu wara l-mulej u l-mulej verament u jtinna triq. Thank you, Jesus. U issa u kemm ilek issa tiġu River of Love, sister? Saħna l-qorba snin. Kif spiċċajtu River of Love, għajt? Kif spiċċajtu ġejtu? Aħna spiċċajna River of Love, l-ġieħ taras, għax il-mulej jidawar kull situazzjoni li l-għadu jiprofa jagħmel, jidawar għall-glorja tiegħu u flok l-għadu ma telef li jlibis imma telef erba. Amen. Il-reb ħajja dejjem ta' Ġesu Kristu, Pastor. Amen, amen, amen. Iva. Ma kif spiċċajtu, kif ġejtu? Meta ġejtu l-ewwel darba? Kif ġejtu hemmhekk? Kif sintu tafu River of Love? By Christian. Right, by Christian, all right. Eħe, sidin nafu, eħe, stidinna, u tlajna, u l-mulej vera jwittilek it-triq, għax kif tlajt bejt nara nis li kontinni minn ċkuniti nafom, u fej edhom li u d-dimmi ma ġembi, sajna ma kontuna fil-ħat, temmek minn għalija, u kif konta da bil-eda, jek nismajna bdejt nifoka ħafna, bdejt nfittex ħafna l-mulej, jisni, dak il-ħin in-nies laqas tibda tarhom, imma bdejt nara vuċijiet waqt li bdew jitolbu, u kif niftaħ għajnejja u nara wieħed quddiemi kien nejber tiegħi meta konna żgħar. Li tabtab tlu u bqajt speċitejt il-marilli dan qiegħed u taf. Gloria. Kont naf lilu meta kien żgħir kif kien speċi u taraħ hemmhekk u taraħ dik il-bidla, dawn huma affarijiet li kollha tawni kuraġġ lili. Kollha għenuni nimxi l-quddiem. Plassek l-imħabba li jem. Thank you, Jesus. L-imħabba li jem. Il-kelma ħajja mxandra minnar tidwir. Amen. Enitni ħafna. Għax minn verament rrit ifittex il-mulej bil-forsi rrit ifittex fil-kelma talla li hija kelma ħajja u qaddisa. Amen. Li hija l-verità minnar tidwir għax il-mulej jgħid li dik hija l-verità, hija l-bidu u hija t-tmim. Amen. U hija l-ħajja l-minisiba. Amen. Amen. Meta inti issa ilek il-kom kemm tiġu issa l-komunità? Kemm kom? Erba' snin. Erba' snin issa Alla jbierek. X'rajt l-iktar li lilek permess li kemm ilek tiġi River of Love bis-saħħa tal-mulej lilek u lill-raġel tiegħek speċjalment. X'rajt l-iktar li bidlet itkom? Bidlikom. Aħna pereżempju għalkemm konna nħobbu l-mulej qatt bħala familja qatt ma tlabna flimkien. Għat maqbadna jitfit u tlabna, għalija kienet ċaħġa li kienet ħatkun diffiċli li marra ġelti għajn itlob, konti nħoss skumdita. Ma meta sirna nafu l-mulej, kemm jienu kemm ir-raġel, u minn raġel għaw minn forsi bħalissa qed jgħid il-marelli r-raġel tiegħi, jiena kont waħda minn dawk passer li kont ngħid ir-raġel tiegħi ħajjagħmel da. Imma r-raġel tiegħi mhux talli llum jagħmel da, talli grazzi mulej jaqra l-kelma. Thank you, Lord. Talli jitlob waħdu jċempilli u jgħidli qed nitlob għalikom. Oh, sweet. Il-mulej anke lilu messu verament fil-font. Thank you, Lord. Messu verament fil-font. Thank you, nirringrazzja l-mulej anke t-tfal tiegħi li jisemgħuni u llum skont għax il-kelma tgħidha ħafna affarijiet jibżgħu jagħmluhom. Amen. Ħafna affarijiet jibżgħu jagħmluhom għax jekk il-mulej jgħidlek, jew inti se temmen, jew inti m'intix se temmen. Jekk inti hemm miktub li dak huwa dnub, jekk inti se tibqa' tiġġustifika dnub u tagħmlu. Amen. Allura hija diffiċli biex tara l-bidla f'ħajtek għax issinti taf. Amen. X'rajt inti personali once li bdejt tiġi River of Love, rajt semmejtilna kif il-mulej biddilkom. X'rajt inti u raġel tiegħek, it-tifla tiegħek ovvjament esperjenza dak il-miraklu. X'għajtu intom oħrajn li prejn naf li pereżempju tixtieq li tħeġġeġ in-nies biex ifittxu għalihom. Għax pereżempju inti Malta mimlija komunitajiet, biex niqsam il-komunitajiet. Però jiena naf jiena konxju u ngħidha bl-aktar mod bla mistħija. Hawn ħafna komunitajiet il-qawwa tagħha ma teżistix aħwa ta'.
Anzi, jew minna jew min ma jridix il-qawwa tal-la. Aw knejjes Malta li l-qawwa tal-la ma jridux. L-Ispirtu Santu ma jridux. Bis-serja qed ngħidilkom. U tgħid li mal ma jsemmuh tal-Ispirtu Santu ma billi tsemmih. Jekk inti ma tagħtix spazju lill-Ispirtu Santu, il-Knisja tmut. Imbagħad kull m'għandek issa biss mużew. Anke jekk kun qed tinġabru u tissejħu Knisja, jekk ma tinvolvix l-Ispirtu Santu, fil-ktieb ta' Atti tal-Apostli isimgħu għadi. Atti 20, din hija skrittura sabiħa minns. Atti 20, naqra ħanti sister, vers 28. Atti 20, kemm importanti l-Ispirtu Santu. F'dan iż-żminijiet ukoll, importanti. L-Ispirtu Santu mhux ħamima bajda ta'. L-Ispirtu Santu huwa Alla nnifsu. Huwa Alla nnifsu. Atti 28. Ħudu ħsieb ta'kom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispirtu Santu għamilkom għas-siesa tagħha. Mela smejna x'għamel l-Ispirtu Santu? L-Ispirtu Santu huwa li għamel għas-siesa rajja ġifieri, shepherds bl-Ingliż, għamilkom rajja biex tieħdu ħsieb din il-Knisja. Mela l-Knisja hija għalkemm ir-ras il-Knisja hija Kristu, imma il-manager tal-Knisja huwa l-Ispirtu Santu. Amen. L-Ispirtu Santu. Jekk inti fil-Knisja ġast tidħol, taf eżattament fi x'inha tidħol u taf dejjem eżattament fi x'inha toħroġ. Taf x'għandek għandek issa sistema reliġjuża oħra. Għandek sistema reliġjuża oħra fejn taf fi x'inha tpoġġi, taf fi x'inha tqum, taf fi x'inha tinżel koptejk, taf fi x'inha tagħmel it-tislima. Tiġi rutina mekkanika. U l-Ispirtu Santu ma jidħol imkien, anka jekk issemmih, mhux għax billi nsemmih nemmen fala l-missier li ben l-Ispirtu Santu. Tajjeb, imma anke x'itan jemmi. Eżatt, ekku. Jekk l-Ispirtu Santu mhux qed hemmhekk biex issemmih, l-Ispirtu Santu qed hemmhekk biex tinvolvih. Tinvolvih biex imexxi vera l-kult tiegħek, imexxi s-servizz tiegħek. Ħalli n-nies jesperjenzaw il-Kristu Ġesu ħaj. L-Ispirtu Santu, xejdinna Ġesu Kristu, Ġwanni semgħu, ħan il-kelma ta' xejfu l-Ispirtu Santu ħafna fil-minuti li jadba għandna. Taf kemm hemm xi ngħidu fuq l-Ispirtu Santu eżgħa saħħa. U jekk għalajbrajna tal-Mulej fil-jiem li ġejjin nibdew lezzjoni anke fuq l-Ispirtu Santu. Għax għalkemm ġi li nsemmuh hawnhekk fil-programm u naraw l-opri tiegħu għax dal fejqan huwa l-opra tal-Ispirtu Santu, però hemm bżonn ħafna tagħlim tal-Ispirtu Santu eżgħa saħħa. Jekk aħna naraw Ġwanni, per eżempju, kapitlu 14, jekk taqra per eżempju, ibdaqra minn 16, fejn hemmhekk Ġesu jitkellem fuq l-Ispirtu Santu. Ġwanni 14-16. Iva, jiena nitlob il-Missier. U jiena nitlob il-Missier li hu jagħtikom difensur ieħor. Biex jibqa' magħkom għal dejjem. Amen. Meta l-Ispirtu Santu huwa magħna dejjem kompli. L-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih. Id-dinja jekk inti għadek tad-dinja, għadek minn tix imwieled mill-ġdid, l-Ispirtu Santu mhux għalik. U sta nafsi. Ħalli ngħidlek għax naħseb di l-frażi ħafna minnkom qatt ma smajtuha. Alla ħab lid-dinja li tal l-Ibnu Ġesu Kristu għad-dinja. Imma alla ħab lill-Knisja li tal l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu mhuwiex għad-dinja. L-Ispirtu Santu huwa għall-Knisja. Issa hekk il-Knisja moħħkom hawn. Tneħħi l-Ispirtu Santu terġa' ssir bħad-dinja. Bla qawwa, bla trasformazzjoni vera u reali. Bla esperjenza ħajja tal-la u ssir biss forma reliġjuża oħra. Li l-Iskrittura tgħidlek fit-tieni Timotju 3:5 nies bħal daw aħrabu. Għax għalkemm m'għandhom forma ta' fidi, però jiġħdu l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Dik tagħmel il-biċċa l-kbira tal-Knejjes Maltin. Dik
tagħmel il-biċċa kbira tal-Knejjes fid-dinja. Mingħajr l-Ispirtu Santu, bħal Donatella u Noel, tmur il-Knisja kull nhar tagħha teħlisha u int qatt ma tinħeles tibqa' l-istess. Hekku fil-fatt. Jiena 23 sena immur il-Knisja kull nhar tagħha, għal minn żmien anke kont immur kuljum qabel ix-xogħol u qatt ma nħrist. M'għandas fiż-żina kont, m'għandas fid-dnub kont u bqajt, anzi int qajt ma nistri reliġjużi li jgħiduli walla Alla jifmek, u Alla jifmek, u Alla jifmek, u mhux normali. Għaliex, għax l-għawma ma kellhom l-Ispirtu Santu. L-għawma ma kellhom inkontru ma l-Ispirtu Santu u li bentalla l-ħaj. U laqqasa tawja tħlili. Għax l-għomja imex l-għomja. U għaw Knejjes mhux biss tradizzjonali, għaw Knejjes anka li suppost huma evanġeliċi huma hekk. Huma protestanti huma hekk. Għaw Knejjes ortodossi li huma hekk. Fej memx il-qawwa evidenza tal-Ispirtu Santu, il-Knisja tijak Ġesu Kristu ma jiġix. Jena. Idnejlek għal iskuza nisiste. Għax il-xol tal-Ispirtu Santu huwa biex jarrevelalek il-Kristu ħaj. U għal-kemm mingħajr il-kelma m'għandek qatt timxi u tmexxi Knisja. Għandek Knejjes li jippritkaw il-ħmerijiet. Il-enċikli u tradizzjoni tux għalda kux għalli għar, dik zgur aħraba, aħraba dik. Pija, mbata għandak dik il-Knejjes nidlom jena fejissa l-kelma sabuha, imma l-awtur tal-kelma ħalleħ barra. Għax l-awtur tal-kelma tittinvolvi u għal-Ispirtu Santu biex din il-kelma minn ittra miktuba tiġi issa ittra maħruqa fuq qalbna. Dak l-Ispirtu Santu x-xolta l-Ispirtu Santu. Għed tifmu, għalek. Għalhekk nirringrazzja lill-Għażiż Sejdna Ġesu Kristu li ċertu komunitajiet u komunitajiet oħrajn bħal River of Love isiru l-mirakli kull ġimgħa nies jinħelsu mix-xitan, kull ġimgħa nies ifiqu mill-mart, kull ġimgħa nies jinħelsu minn drogi, minn addictions, kull ġimgħa. Dik hija l-Knisja ħajja ta' Kristu. Mhux li saret mużew. U saret sistema forma mingħajr transforma. Kom kont se tgħid xi ħaġa sister kompli. Jiena naħseb u nemmen li barra fid-dinja għad hemm ħafna iħossuhom bħalma kont jiena. Inħeġġiġkom minn hawn biex tfittxu l-verità. Tfittxuha, kunu intom stess li tfittxu l-verità. Dawk li verament irridu jisiru jafu l-Ġesu Kristu u jesperjenzaw f'ħajjithom qabad il-kelma tal-Alla. Amen. Ibda fittex inti personali. Ara x'qed jgħidlek il-mulej. Din hija kelma ħajja u hija kelma ta' verità. Ħadd ma jista' jbiddilha, min jipprova jbiddilha kollu għal xejn għax se seħħ aħwa. Amen. Se seħħ. Amen. Jiena x'fittixt. Għax il-mulejjiet minn ifittex isib. Amen, imma titfittex biex isib. Eżatt, minn ifittex isib. Ġwanni 16, l-istess Ġesu jitkellem hawn klim Kristu semgħu għadi jeżis ħawa. Ġwanni 16 morru fiċċuha. Ġwanni kapitlu 16, vers 12. Ġesu jgħid isma' dak klim. Baqali ħafna ħwejjeġ x'ngħidilkom. Imma għalissa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu Santu. Il-Paraklitu u d-Difensur, dak li jiġbaħ lili u huwa eżatt bħali, jitkellem bħali, jaġixxi bħali, nisimgħuha. Ġesu jgħid, dan iwassalkom għall-verità kollha, jiġifieri tafu l-verità kollha. Ġesu x'jgħid, jien il-verità. Għaliex huma jgħid xejn minn tiegħu, mela l-Ispirtu Santu ma jitkellimx differenti jew minn rajh. Imma jgħid biss dak li jisma u jħabbrilkom il-ġejjieni, jismawni. U xogħlu l-Ispirtu Santu huwa li jagħti glorja lili. L-Ispirtu Santu ma jiġix biex jagħti glorja lill-Pastor, ma jiġix biex jagħti glorja lill-Isqof, ma jiġix biex jagħti glorja lill-Papa, ma jiġix biex jagħti glorja lill-Marija, ma jiġix jagħti glorja lill-Qaddisin. L-Ispirtu Santu huwa mibgħud bl-aktar mod ċar biex jolli lil Kristu Ġesu li bentalla l-ħaj
is-salvatur u l-feddej tad-dinja Alla n-nifsu fil-ġisem. L-Spiritu Santu qatt fil-Bibja ma ta' glorja lill-bniedem. Jiġi fuq il-bniedem u jlibsu bil-qawwa u bid-dilka tal-Spiritu Santu imma xogħlu dejjem biex jippontak lej Kristu. Jekk jiġi xi ħadd u jgħidlek isma' l-Spiritu Santu qalli biex ejja mmorru nagħmlu statwa, ejja mmorru nitolbu lill-Marija, ejja mmorru nqimu lill-Qaddisin, ejja mmorru nagħmlu wehda ma' dak. Ejlu dak mhux l-Spiritu Santu, żgur. Żgur mhux l-Spiritu Santu. Ejlu inti titkellem bl-Spiritu tal-gideb u tal-erq tax-xitan. L-Spiritu Santu huwa Spiritu Qajjur il-Bibja tgħidlek u li jixxenna għalik biex inti ssir u tiġi trasformat ħatkun parti mill-Arusa qaddisa glorjuża, l-Arusa ta' Kristu, il-Knisja bla teba u bla tikmix. Il-Knisja vittorjuża, renjanti fuq din l-art sakemm Ġesu Kristu jiġi u jaħtafa biex imur fil-glorja. Dak huwa x-xogħol tal-Ispirtu Santu. Li ħafna mill-mexxejja reliġjużi jekk jgħaddi minn quddiemhom laqqas ixommuh. U ma jafux u qatt marfuh. Anzi, imaqdruh, iniktuh, għax meta jaraw xi opra tal-Ispirtu Santu. Jew min hemm min jazzarda jgħid din xogħol ix-xitan, jew jgħid dan huwa ħmerijiet, x'jagħmlu? Għadu attenti minn dejlu jekk, għax tista' tpoġġilek nifsek f'periklu kbir ta' ruħek, għax l-Iskrittura tgħid jekk kien tissejjaħ l-opri tal-Ispirtu Santu u tgħid dawn mix-xitan, tista' tikkommetti dnub li ma jinħafillek qatt. Hemm il-periklu fiha dik. Hemm messaġġ fuq il-YouTube tagħna fuq il-YouTube channel li jismu id-dawa kontra l-Ispirtu Santu, id-dnub li ma jinħafer qatt. Il-Ġesu jitkellem fuqha. Jiena ma nixtieqx inbeżżakom fis-sens li nserħilkom raskom li ħafna min-nies il-biċċa kbira qatt ma kkommentaw dan id-dnub. Però xorta hemm it-twissija li Ġesu jgħidilna li noqogħdu attenti ma ngħidux dan il-klim u ma nsejħux l-Ispirtu Santu x-xitan. Ftakar l-Ispirtu Santu mingħajru inti ma tistax tarfu lil Kristu. Mingħajr l-Ispirtu Santu ma tistax tarfu lil Kristu. Mingħajr l-Ispirtu Santu ma tistax issalva dawn. Mingħajr l-Ispirtu Santu ma tistax tfiq. Mingħajr l-Ispirtu Santu ma tistax tifhem il-verità. Taf li inti dil-Bibja ma tistax tifhemha mingħajr l-Ispirtu Santu. Taf li inti tista' tmur is-seminarju, tista' tmur il-skola teoloġika, tista' tmur l-iskola tal-Bibja u mingħajr l-Ispirtu Santu m'intix ħadd tifhem din il-kelma. Jiena ġieli naf nies li qatt ma marru teoloġija imma x'huma mimlin bi-Kristu bl-Ispirtu Santu iddaħlu dak it-teologu iddaħluh minn but u joħorġuh minn ieħor. Għax ma jkollhomx l-erf tagħhom, ikollhom erf tal-Ispirtu Santu. Qed tifhmu d-differenza eżi taħwa? Jiġifieri dawn l-affarijiet huma serji. Dawn l-affarijiet huma serji. U meta inti għandek nies bħal din l-oħt qed jiġu jagħtu testimonjanza ta' miraklu ħaj. Taf kif il-mulej bidlilhom il-familja kollha tagħhom. Kif il-mulej ħadem b'mirakli ħajjin fosthom anke fid-dar tagħhom, fil-finanzi tagħhom, fix-xogħol tagħhom, fir-relazzjoni taż-żwieġ tagħhom u anke fiżikament. Taf x'inhi din? Din huwa Kristu qed jitkellem u qed jgħid Malta li ħafna minnkom abbandanajtuni. Qed intikom xhieda li jiena neżisti veru, jiena ħaj veru, u kull darba li xi ħadd jiġi xandar Kristu ħaj, qed tiżdied il-kundanna fuq ras dawk li huma arroganti, huma gburin li jibqgħu jsostnu jgħidu li Alla ma jeżistix. U li jibqgħu jgħidu u jmaqdru l-affarijiet qaddisa tal-Alla. Għax meta inti tgħid Alla ma jeżistix u għandek xhieda ħajja. Qudiem għajnejk li mhux biss qed jgħidlek xi teorija, qed jagħtik evidenza ħajja, x'ħadd tagħmel biha dik inti? Ħadd tiġi tgħidli minn moħħi? Ħadd tiġi tgħidlek għax inti brainwashed? U jiena ngħidlek ma taħsibx li qed palla żejjed. Mhux aħjar tumil jiena qarruħek. U tarbel qalbek u tfittex il-verità waqt li għadu żmien. Qas ma qrajna skrittura qabel.
Għas kelli bibja ġoddara, għas kelli bibja ġoddara. Jina kien jajduli taqrax il-bibja xtħawdek bil-kontra. Vera, vera, ma meta ftaħta fil-fat sibt il-kontra. Mbagħad meta ftaħta jien isseġġarali, sibt il-kontra. Sibt il-kontra. Kemm kont baħnan li blajt dik il-gidba. Però l-lum il-ġurnata u għeluf gbar ta' nisa tuqum, mutada minna u fl-affarijiet. Grazzi Ġesu, iż-żmien id-dlam għadda. U żmien id-dlam kien żmien fej ġiet maħnuqa il-kelma tal-la. Issa għandna għandu challenges differenti fil-ħajja tal-lum, x'issa l-arfien huwa miftuħ għal kulħadd. Imma mal-arfien issa x'ita għandu tifarrux ma ta' gideb ieħu. Imma qed isaħwa, dan qed ngħidulkom biex intom jekk qed tara dal-programm, ara ma taħsibx li b'kombinazzjoni qed tara dal-programm inti ta'. Taf li l-mulej li jilek qed ikellmek li kieku rajt dan il-programm biss f'ħajtek kollha fuq Kristu. Inti adapetada, jekk inti tirreġetta lih il-Kristu, tirreġetta l-verità li smajt fuq dan il-Bibrija, fuq dan il-programm, inti adapetada la tasal qudiem Alla ħadd tirendu konta dak li smajt fuq dan il-programm, taf? Eżatt. Jiġifieri min kull min rada l-programm illum u kull programm ieħor ta' ħabbejtek, anke jekk rajtu wieħed biss f'ħajtkom, għandek responsabilità għaliex ħatejdlu lill-mulej. Għax ma tistax tgħidlu jien ma kontx na. Illum inti ta' u tkellimna ċar bl-imħabba mingħajr ma nawġu l-verità. Ekku, għax hu qajjem ir-rajja tiegħu biex jieħu l-glorja, biex hu jiddi, biex tidher il-verità. Eżatt. Għax għalhekk hu jgħid li aħna rridu nkunu dawl fidlam. Eżatt. U aħna meta nkunu wieħed, hu żgur li ħa jagħmel xi ħaġa magħna. Eżatt. Biex tiddi l-glorja tiegħu, biex in-nies bħal ma hu kien ikellem in-nies bil-paraboli. Illum in-nies titkellemhom b'affarijiet li huma reali, li jaraw bajnehom, Pastor. Amen. Bħal ma ġara fuq it-tifla tiegħi. Mhux hekk? Bħal ma ġara fil-familja tiegħi. Amen. Plassek jiena kont naħdem fi ħunet tal-ħwejjeġ, il-mulej biddilli anki il-mod kif nilbes. Alleluja. Iva, nagħtih glorja li darba ġiet oħti. Kif sirt Kristjana kelli narmi letteralment il-ħwejjeġ kollha qatt ma kontx waħda vulgari ta' ma meta tkun taħdem inti f'settur tal-ħwejjeġ aktar minn 9 snin. Kull ma jibda jogħġbok tibda tixtrih u tibda titfa' u tilbes u jekk xi ħadd jgħidlek pereżempju għax qasir tgħidlu daqshekk ma fiha xejn. Imma fil-fatt inti ma tkunx qed tonorah il-mulej. Dik hija oħra li jagħmel miegħ il-mulej u min jafni jara bajneh li saret bidla fija llum għax. Hemm ħafna jgħidu lill-Marelli, aqsa raftek jew pereżempju kif inbdilt. Filli kont nilbes liġi, filli issa kelli narmi kollox u kelli nerġa' nibbildja l-gwarda robba biex nagħti glorja l-Alla. Amen. Għax jiena llum nimxi warah u dejjem nitolbu kif inqom u t-tili triq quddiem imxi qabli. Amen. M'hemmx bniedem li inti tista' sserraħ fuq. Sister, illum il dawk in-nies li qed jaraw dal-programm. L-aħħar kelma ta' kuraġġ għax waslilna l-ħin biex nagħlqu l-aħħar kelma ta' kuraġġ u għal dawk li jixtiequ jiġru f'rovlav x'tgħidilhom. Il-kelma ta' kuraġġ tiegħi hija naf li hawn ħafna għaddejjin minn żminijiet diffiċli, naf li hawn ħafna awġieħ ġol qlub. Fittxu lill-mulej. Il-mulej m'għandux bżonn ħafna teoriji u affarijiet tagħmel kollox wara xurxin. Il-mulej jara l-qalb. Amen. Just titlob kif int, toqgħod tistenna, itlob kif int. Maħfra lill-mulej, itlob l-Ispirtu tal-Alla jigwidak. Amen. U hu jagħmel dan. Ejjew il-komunità ta' River of Love u għarfu l-verità. Mhux għax River of Love, għax hemm il-verità ħajja, hemm il-kelma tal-Alla tara quddiemek. Thank you, Jesus. Qed taħdem quddiem għajnejk. U inti. Il-mulej ħaj permetti li jinti stess bħala persuna li ġejt imtaqla, ġejt bħafna jista' jkun għaw ħafna każi, ħaj jaħdem fik dak il-moment il-mulej. Amen. U ħatara l-bidla, inti stess se tibda tara l-bidla. Amen. Biex inti wkoll tista' tkun ta' xhieda ħajja u testimonjanza għal dawk li għadha pitada jistgħu jkunu bħal ma inti intilhom. Amen. Dik hija l-kelma tiegħek. Amen, eżiz aħwa dawk li qed taraw dal-programm illum. Jina nħossi dal-programm, definitely tkellem il-mulej illum. U il-mulej ħobbok, il-mulej jixxenna għalik, għalik miet, biex inti tkun tiegħu.
Nubietek huma kollha maħfura m'inti tiċċetta d-realtà u l-verità. U anke l-mar tiegħek huwa kollu mfejja, imma il-mulej fejqek diġà m'inti tittaraħ dan biex taċċetta u bil-fidi tirċievi l-fejqan tiegħek. U llum jekk inti tixtieq is-salva, tkun imwieled minn ġdid kif jgħidilna Ġesu Kristu. Nubietek maħfura, ismek miktub fil-ktieb tal-ħajja, tummilja ruħek, tersaq lejn il-mulej. L-ewwel ersaq leh bil-ġuħ, imbagħad ersaq leh bil-mistoqsijiet. U għajt dil-kelma warajja minn qalbek biex inti Ġesu jiġi f'ħajtek, jgħid it-talba warajja. Mulej qaddis. Niġi għandek issa stejjiż. Niġi kif jien, midneb. Qalbi għaċċana għalik. U jiena nixtieq mulej illum li inti ssir is-sid u s-salvatur tiegħek. Aħfir li d-nubieti u imlini bl-Ispirtu Santu. Mexxini Spirtu Santu fit-triq tal-verità. Għatini l-kuraġġ li nara fil-verità u għatini l-grazzja li jkolli għajnejn biex nara dak li jint qed turini. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu Kristu huwa l-iben tal-ħaj. Mitalija fuq is-salib u rxoxta mat-tielet jum. U li permezz tal-mewt u l-qawm tiegħu jiena salvat. Millum il-qudiem Ġesu niddikjara li inti sidi u inti l-mulej tiegħi. Għamel bija dak li trid int. U skont bħalma qalet Marija omm sidna qejlu dal-klim, mulej, għamel minni dak li trid int u ħajsir minni skont il-kelma tiegħek. Fi żemm Ġesu Kristu. Il-kelma tiegħu hija l-Bibja. Daqra, jekk ma daqrax di, ma tkunx taf il-verità. U jekk m'għandekx di, ħajkollok iktar diffikultà biex l-Ispirtu Santu jmexxik fil-verità. Għax l-Ispirtu Santu biex taraf li huwa l-Ispirtu Santu li tkun tafx għalha u ġej. Pejja, u apparti li taqra l-Bibja, itlob dejjem minn qalbek lill-mulej kuljum. Faħru, ringrazzjah. U t-tielet, Ġesu jgħidilna li l-Knisja tiegħu tkun maquda, mhux jiġifieri tad-dinja kollha. Il-knisja lokali u mbagħad ovvjament ikollha iva links u konnessjonijiet ma' knisja oħra. Imma inti f'liema familja qiegħed titkun familja lokali x'imkien. Dan huwa kwant ta' Kristu biex qed nivvinta ħin. Biex għalhekk il-mulej ta' rajja mexxejja ta' Kristu bħal minn mexxejja folgħod semmen ġenwini. U llum jiena li ninkoraġġik hija hija rebero blab, kull nhar ta' erba' u nhar ta' sib fis-seba' ta' filgħaxija u kull nhar ta' ħadd fl-għaxja ta' filgħodu. River of Love. Tistgħu tidħlu fuq il-YouTube channel tagħna, tistgħu tmorru River of Love Malta fuq il-YouTube channel u taraw basta messaġġi, inkluż anke fuq il-programm fuq il-channel tagħna ta' ħabbejtek. Pija, grazzi dalli kontu magħna dal-programm, narawkom jekk għalajt il-programm imis, ftakar Ġesu jħobbok, Ġesu reġa ġej, u aħna narawkom. Grazzi sister tal-programm. So weary when troubles come.